Waqt id-diskussjoni fit-tieni qari dwar il-liġi tal-IVF fil-Parlament illejla, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech inqabad ma jafx fihom il-liġi tal-IVF u l-protokoll propost li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti l-ġimgħa l-oħra. F'diskors fl-aħħar jum tad-dibattitu dwar din il-liġi, Bernard Grech talab li jsir polar body testing, jiġifieri t-testjar fuq il-bajt. Dan talbu fi sfond ta' kritika li saret mill-Oppożizzjoni fuq il-PGTM, it-testjar mhux kapriċċjuż li jsir biss permezz ta' teknoloġija avvanzata fuq embrjuni ta' persuni b'każijiet ta' kundizzjonijiet ġenetiċi serji. Quddiem din it-talba ta' Bernard Grech li testjar ieħor, id-deputat Laburista Randolph De Battista innota kif il-kap nazzjonalista inqabad ma jafx fatti bażiċi marbuta mal-liġi tal-IVF. L-inqas ħaġa li jistennew in-nies li qed jarawna hi li jekk ġej biex titkellem taqra l-liġi li hemm qudiemna. Taqra r-rakkomandazzjonijiet li tpoġġew fuq il-mejda tal-Kamra. Dak li qed tipproponi inti qiegħed proposta u hekk. Qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra, qiegħed fil-protokoll lanqas biss rajtu il-protokoll. Il-polar body testing hawn qiegħed ħajkun fuq il-liġi. Fil-pront qam bil-wifqa Bernard Grech illi biex ma jidhirx li waqgħet ċajt talab li jkun jaf fejn qed jissemma l-polar body testing. Irid jgħidilna jekkwotalna chapter and verse mill-liġi verbatim fejn qiegħda tissemma il-polar body testing. Glonk wieġeb id-deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern illi kwota kelma b'kelma mill-protokoll ippubblikat illi diġà isemmi bl-iswed fuq l-abjad is-servizz ta' polar body testing. Il-kap tal-Oppożizzjoni saqsa biex nikkwotaw chapter and verse qal u fejn qiegħda msemmija fil-protokolls li aħna poġġejna fuq il-mejda tal-Kamra bħallum ġimgħa. Id-draft dan huwa il-protokoll li poġġejna fuq il-BGD il-ġimgħa li għaddiet illi hu kellu ċans jaqra ġimgħa sħiħa huwa artiklu 1.14 b fejn jgħid testing is to be for polar body PGTM jew 3-day blastocyst PGTM or day 5 blastocyst PGTM. Bernard Grech iddeċida li jitkellem fil-Parlament dwar id-dibattitu ta' IVF fl-aħħar jum, dibattitu li l-Oppożizzjoni għażlet li ma tipparteċipax daqstant fih billi, apparti il-Kap Nazzjonalista, bil-Oppożizzjoni tkellmu biss żewġ deputati oħra. Il-Kap Nazzjonalista mhux biss inqabad ma jafx jgħid il-protokoll marbut mal-liġi tal-IVF, iżda fil-lim li għaddew fuq ix-Xandir Nazzjonali inqabad iħawwad fuq il-liġi tal-IVF. F'dak il-każ huwa qaleb il-fatti ta' taħt fuq meta qal li l-Oppożizzjoni vvutat favur l-emendi fil-liġi tal-IVF fl-2018, meta fil-fatt ivvutat kontra.